L'una mana. Rocco rilassat, aħna d-dejjin, unfakkarkom li hemm ħafna ħafna regali. Luis. Hemm ħafna ħafna regali x'tistgħu terbħu fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook, komplu tlu hemmhekk għaliex dawk ir-regali huma kollha tagħkom fejn tistgħu terbħu ħafna u ħafna regali. Grazzi l-sponsors tagħna, kull ma tagħmlu like hemm ukoll kompetizzjoni grazzi lil Karpiża. Mill-ġdid jista' jkollkom il-basket iffirmat minn Kendi Lugajli fejn kull ma tagħmel like fuq ir-ritratt li tara u dak il-basket jista' jkun tiegħek kull ma tittaddi kumment u xi ħadd minnkom ukoll jista' jerbaħ dak il-basket grazzi l-Karpiża. Fakarkom li r-rebbieħa inħabruhom fl-ewwel sibt ta' Marzu fejn hemmhekk ikollna wkoll programm speċjali. Għandna ħafna programmi speċjali sa ġejna x'sa tajt imbagħad għandna l-karnival, imbagħad hawnhekk, jiġifieri kull programm huwa ħanajtek suġġett differenti minn ieħor, allura importanti illi tibqgħu hemmhekk ukoll issegwuna minn ġimgħa l-ġimgħa. Mela, ħanilqa' miegħi issa għandi s-siġġu tad-deb hawnhekk, però llum nista' ngħid illi huwa b'mod differenti għaliex bil-fors li jkun hawn is-siġġu tad-deb ikun hemm xi ħadd illi xtaq lill-persuna fuq dan is-siġġu. U il-protagonista ta' fuq Signorina Valentina Rossi! Kif ħantik bew sal-ewwel, saka kif titħol ħin. Għandna il-modella u ġifieri mela bil-mod xett. Bleċitament waqalek il-mic, korrajt. Mela, affarijiet li jiġu. Ħamilna nġaħħu l-ekina. Ok, tajjebek. Mela. How nice. Min jaf kem għaw min jishtiq li ranġalek il-mic imma kalli ma mela jina, ma mx tamel. Kif inti, hi? All right, hi, friska friska, hi, palissa nkun. Friska friska l-fi. Le, ġibra xin kun iktar liktar. Iktar il-assata, si, tu kanna n-telfu kahna, ma. Imma l-edha unek, kifat li kalli xem, kina jem jistaj kun li xaħat li rridak unek. Għandek idea? Ma jħarb li xej normalment. Ma jħarb lek xej, pa naħseb diħarbit lek. Bħal ħafna affarijiet li ħarbu lek ukoll, issa ħan nitkellmu ħafna fuqhom, però nafu li Ġożmar jagħmel dawk l-imbirkin prank calls u. Omme ma. Xi kultant mhux leħen ta' mara biss jagħmel, eh? Kemm jinqala, kemm jinqala. Jinqala u jkun x'in ikun, eh? Fil-fatt hija xi ħaġa wkoll li pereżempju aħna meta nkunu ma' grupp ta' ħbieb pereżempju tagħna bdejdu l-isma' ċempel jew fimt. Issa daħlet fit-tradizzjoni għalkemm issa jindunaw ħafna minnhom imma daħlet fit-tradizzjoni. Però tant ibiddel il-vuċi li mhux kulħadd jinduna li xu jaf għandu dat talent moħbi illi issa qed niskopru wkoll illi jbiddel vuċi minn mara raġel li jaf jitkellem dawn il-ġilek ġifieri. U ma Valentina ċempilla fil-ħodu u di miskina d-dejja minn xol dak il-ħin għaf kif jgħat d-dejja. Għandu nirċivi telefonati kull-jum, I mean, għasin kun nafġi li minna t-inkun. U għandkom għad-dejja xie kompetition ta' t-tġiet, għandikun u daħal fija u għedna raj nisimaw naqra, nisimux naqra, għax di kienet prenko. Ma l-letta. Għanisimaw, għanisimaw għagġara, għanisimaw. Bdejt nittanta kont fit-tiċ u għabdit nil-arruża kienet. Bondi ċidja se tajt samwet ankun onesta. Aħjar tajt għandek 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 Jena separajt kont wara xarej. Sorry, right. Ejja separajt wara xarej, għax qabdit ninħawwar kont bil-bejniet, no, zomma. Għax sandi għarru saġdida, u tismakom ħafna fuq dali tamlu intom. U biex namilla surprise, ħani proponila, għax s-sili tlet snin separat. Ejja. U uħsibna biex ma nafx tejni naqa fija kif nista' nagħmel. Ifallu ħadin għandek tagħmel vera fit-tiddewwiġa. Mhux tagħmlu għal xejn. Le u anke jeta' trejt. Anke jeta' trejt. Ħanidlek li nista' nagħmel jiena kien hemm naqra l-nejn fulfejn, kuna hawn kif nistgħu noħorġu biha. Kellimhom, anke jekk titforsi nintaqgħu waħda nitkellmu naqra kif nista' nagħmilha, nintaqgħu waħda neħdu drink jien u int nintaqgħu fuq, fejn nitkellmu. Ngħid il-karda jiġi magħna mhux problema.
اوي يا مش يا ولد اول الدقمة او اللي تعمل معهم اخو اللي يشوف الكاس ايه يومي تفرق مش بروبليما اوي يا يا واحدة انا جيل ما ايوه هون نام بيرا هون نام بيرا شينا ليلة مش صنعي بلا شوف كيف per esempio jina qed nagħmlu hawn per eżempju niġina għandkom fil-programm per eżempju u jien ma tkunx taf fim tkun qed tisma'kom kif soltu fimt nagħmel ċert li tkun qed tisma'kom żgur jien fimt per eżempju u mbagħad jew forsi ċempel ma nafx iċ-ċempel u nitkellem jiena ċempeli per eżempju fimt u nitkellem jiena tiegħek surprise fimt. Arajina da ugħet ma tax niddeċidu jew maħdiċ għandek il-mok taw li taqgħu. Eħe, niddeċidu ma jmux jerġa' xina taf kif jiena idulli ma nedma niżżew. Eħe, ma jien taħseb ta' ġibi qabel ma tajkin, qabel ma jmux idulli kwella. Ole, ole, ħelwa di. Għanda hekk għandha stajl. Għanda stajl, le ħelwa. Ta' isma'ni. Kolli muraġ lejla meeting jiena. Isma' ħankelmek. Aw, taf minn jiena propi jemma, ma tiftaħarni xej. Samuel, qed nisti minnek imma hi qed tgħid tixxem kur tajtek il-rigal. Ma tajtunix ir-rigal ta' barra minn hawn imma għalli għadha għax niftaħar. Isma' li ħalejja, Ġożmar jiena ta' Omni ma, eh? Ma tilkom xa xo għalla li jismu Samuel, fil-fat l-introduzzjoni kietu għalla li jismu Samuel, ultaqa għax kienu marru fit-tiċ tiegħu. U di, ovvjament, kif imur kulħadd ħafna tiġid, ma tkunx taf ġidkom iżdem il-arusa, tinsa l-arus. U il-ħin liħlili għajd li il-ħin liħlili fil-ħodu jina bdejt namel counseling bdejt nħosni ma darra ġel li mandiċ ideħa minu un bħaċet jid li jax di faqa u di seksi ma mxie għansi għammekka minn jaf li sarħin għax dam li zbaħ u xrimin u ta' nofsija zgur għaddej ma Valentina u fil-verita imma li għas kellimtu ġifir jimmi nixu għadda naqbatu naqse ekkon tħan għajd li ekk il-proset ta' vera għalix biex għaddeja fil-ħodu komplejt miħaw nafx minnu. U da, dej tfarfar, ħassejtek tfarfar, għax qed jgħidlek għal xi ħaġa li ma kellekx qasam fuqha inti, ma fl-istess waqt, insomma, vera tajba kienet, vera tajba. Proset il-Ġożmar, mela, isma', it-tieġ kif inti għaddex dalwaqt? Ħadd iżewweġ ma' Karlo. Ara, kulħadd tisaqsini fuq it-tieġ u jien vera persuna li minix qed naħseb fuq it-tieġ. Iktar qed naħseb fuq it-tieġ sommi mill-tieġ tiegħi. Għax bil-fatt vera ġożu, il-mammi ħadd iżewweġ qablek fil-verità. Naqas temmen, u jiena il-mammi tiegħi dak it-tip meta kont żgħid hemm kienet tgħid li fit-tieġ tiegħek ħajkolli l-istess libsa bħal tiegħek kulur ieħor u dejjem kien taqbad miegħek jgħid. Issa mhux tal-li ħad tkun bl-istess, issa tal-li hekk x'il ħajkollha libsa tagħha u ħadd iżewweġ dis-sena ġifieri qabli. Għan ippjena l-hands night, taħħġi bil spiċċajna sew. Nawgura u koll il-sul, Frankie. Għafna, she's very, very happy. Għaj zewġu koll dal-waqt. Temma xaġa sabiħa, għajja. Ifem, xaħġa li meta kon zaħra, vjem, ma rajtix t-zewġ, għarissa ħan eġa isni ħan raħħa, jino, kif suppostu. Ma xek, isma, emmek għandi kaxxu, ħan r-saqlim, ta' mela, grazzi ħafna. Kemmu ħelu. Kemm li bistu ħelu. Jaqbel ma s-sitt. Mela, ħna dek dem xjawt fil-differenti. Mela, grazzi lil-ditlingshop.com, għunek għandidin, tal-lem il-bira huwe xallum. Ah, nice. Taf xini din? Din hija jewel box. Ok. Ija lik. Ah, ra xie hli, għandibżon. Grazzi ħafna li tara ħa. Grazzi li l-ditting shop u għawnek għandi jitra. Litra li ħanaqra ta' persuna, persuni, grupp. Jistaw kunu din nis differenti u individwi illi xtaqwuk li tkun għawnek. Jina ħani kwata li għalu huma. Tajjeb, u litra tajtek. Jista' jkun Samwer jidekaw. Eh, mella. Aziza Valentina. Insomma, aħna mhux hekk nitkellmu. Aw, Rossi. Mhux se ndumu ħafna promis għax għandna l-ġuħ. Okej. Ġejja tagħna. L-aħħar li ktibna itra kienet biex nikkontestaw ċitazzjoni. Jiġifieri nisperaw li mhux se tkun diżappuntata bil-livell ta' kitba. Cheeseburger, extra bacon, no ketchup, no mayo bil-mushrooms. Doktor moħħom xħajriklu bis-serjetà jew. Da' menu qed jaqraw xi. Jien naf ma nistax nifhem naħseb qatt ma qrajt titra daqshekk komplikata f'ħajti kemm li nagħmel sittek dal-10 snin. Ħajti. Rossi, grazzi tal-li tiġborna fir-ritratti. Mingħajrek ir-ritratti tagħna ma jiġbdux ħafna likes.
Aħna maħniġ daqsek fashion palek. Aħna propjament kultant innalla tkun int tajdina daqxej xanna x'nilbsu. U koll. Kieku ma l-ewwort dejjem tkaxkar kull fejn tmur inżidulek wieħed aħna tal-paċenzja. Isa! Nafu li eċitata ħafna biex tiżewweġ lil-Karlo. And we approve. U koll. Naħsbu li koppja vera ħelwa u tmorru tajjeb flimkien. Daw bis-serjetà jew da bis-serjetà. Imma dakinhar tat-tieġ tista' ma tinix ħafna xogħol please. Għax min jaf kemm se jkun hemm modelli, eh? U biħsibna nduru naqra ngħidulhom hello waħda waħda. Forsi ma tafx kif tieqaf tinkwita fuqna u jekk xi darba hux jew oħra se jiġbolna xi ħadd. Sister Rossi. Sister Rossi. Oh, mima. Nafu li wara ġimgħa tarana kuljum u l-weekend ikun diffiċli. U allura ridna tuk sorpriża. U qalulna li jekk nikbulek ittra jħalluna naqru mill-ikel li jkun hawnna u barra wkoll. Daw biex jieklu ġew bis-serjetà. Sandwich. Ġew għall-baguette. Nagħtu erba' lill-Frank u lill-Nejt. Tikbix bar. Ħalluni, ħalluni. Kif intom? Isma' tħoxx ingli għax aħna. Waħda mill-affarijiet li nagħmlu nirridu ħsib xulxin fuq l-ikel. Sibnaw fejjaħbu l-baguette, Sara. Urhom x'intuha mara. Waħda mela li nagħtu l-udjenza, rajt ħana. Dax sponsor ta' ringrazzja. Il-Green Energy Rep, il-James Caters, tal-ikra li kellhom, rajt u għandkom li kell intom ukoll. Sabajn lek waħda wara. Ismani, qatt ma qrajt ittra daqshekk imħawda bħal ma qed taħt f'għaxar snin. Isma' kif qed tħossu? Int ħadd poġġi fuqha mill-iskola. Ngħid għandi bżonn nagħżel aħħar ta' ġunju jekk ma jimportax. Tidu siġġu. Tidu siġġu, mela ġibulu siġġu, xiri tipoġġi. Biex ma tindunax. Mela kif qegħdin hekk u drom ritratta la ġona. Mela John hu ritratta x'ħan nersaqla wax veredin tajjeb, grazzi lil Ġeġek Kikop Fotografi. Itlu fil-paġna sibtek issa ta' wara għamlu like u ssibu le dak il-missieru. Bil-qiegħda, bil-qiegħda, ma nafx ħajtukom ma nistax nifhem. Ma nistax. Imma ġibnihomkom is-sib. Mela ħan sajru s-sawkom. Ismawni, għattu ħafna affarijiet. Ħafna ħafna. Għattu ħafna affarijiet emot kif qed tħossu kejja. Oh, hi qasir itnemmen li ma narhom, ma nafx kemm guys, vera dilbsu kbir ta' wiċkom aħjar. Ġibnihom l-mera b'dak. Issa ġibnihom lok mill-Awstralja hekk. Eh? Illa l li qifem ma ngħidlek daw fi verità. Huma it-tnejn l-iktar, narahom iktar mill-boyfriend tiegħi tista' tgħid għax ġew. Dik il-problema. Jkun dejdi ra jiena qatt m'għandi tfajla ħabba fiha. Nagħmel minn sieħed ma tfajla, ma magħha. Bad nerġa' mur isib mar oħra. M'għandekx waħda ġifieri. Dak kif offiċjalment tista' dik tal-frazzjoni. Għax mill-ittra ħsibt il-tnejn intom għadkom. Le, għastem. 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 Illa jien vera nħu l-iktar zbali. Ne, ara, ara. Frank l-iktar wieħed li ma jtix kas. Jien l-iktar wieħed li nkun alienat. Imma l-ek tħu l-iktar zbali. L-inqas zbali. L-inqas zbali? Le, ma sorry, għaxa tkun fuq il-mikser u l-zbali tiegħek tattihom, għalhekk. U di ta' ċitazzjoni vera l-aħħar l-aħħar tif titra meta appellajt. Jien nkun magħhom fil-programm ma nafx jagħmlu. Ġigu ġaka ma nafx jitu ma kun alienat. Alienat, fimt? Għaliex kont qed nipprova nikkontesta xi ċitazzjoni u bdejt iktar ritratta sitwazzjoni. Stefani on air u x'isma. Komplejn kollu dak it-tip jikteb it-tri tal-komplejnz, ġibri naħseb jien, naħseb inti ktib tal-komplejnz. Il-ġimgħa kont qed neqred fuq lampa. Il-sarotta għamlu l-ustar fejn ismu. Inti minn daw it-tipi ġifieri? Le, ma jekk nara l-opportunità li neqret waħda nitħmilha mbagħad. Fimt ngħid wieħed ngħid. L-importanti li lejbel barra. L-importanti li jkollok raġun. Isma' li mela huma qalu ħafna affarijiet fuqek u faħruk ukoll fil-verità. Ta' sibtek vera, kellek ħafna kommenti bidek. Pozittivi ħafna. Għax naħnejlek, ikunu meta. Naqbel magħhom kollha tar-ritratti per eżempju. Ma tantx jgħidu li affarijietek, nice. Mela xarru għallum, il-kamera mena doqqas ġibet waħda law. Le, tidru jħad. Ġibom zaħu għajdu. Ma għara jinta biex inkun għaddej. Selja tfajla, selja li. Hello, ma. Għajdila, hello. Xisim għajdinna. Denis. Denis, għajdila, Denis.
Un-Mrs. ukoll. Sorry, sorry. Kunjata ukoll. Jgħidu li. Isma, għandek l-opportunità ta' dilhom messaġġ inti issa wara dak kollu li qalu x'tgħidilhom. Jiena, aw jien minnix tajba ta' xi nikli ħafna. Però ma tfaħħarna żok. Ejja tfaħħarna. Aħna aħna llum għamilna f'sinġa deb mod umoristiku. Ma hija hi. No pressure. Duru li ma bajja. Ma ħares lejhom. Għax jien vera. Għax għandna fuq ir-radio. Titru li tagħmlu radio, eh? Ek, fejsjaw. Ħassu l-kamra, sorry. Titaħdar mat-television. Ħares lejhom hekk sajt u għaddi kummenti ma lajk. Mużika JP, sentimentali, messaġġ. Fidej, kejja. Illallu ħawtaċi, wara dik l-ittra kif nistgħu kuntaċi. Titkellmu x'ħan nitkellem? Ħanejdlek, għax ma rridx inkun vera serja, imma fil-verità dawn nies illi kif ta' batta, jien nikti tajb, nix tajba. Brother Nate, tkellimna sister Valentina. My brothers, you are really important to me, tajjeb, you're really important to me, ma nimmaġnanix minarkom ħlif fost il-ġimgħa, x'fost il-ġimgħa blajtu bikom, hemmx tagħmel. Imma le, we make a good team u ma nimmaġinanix wieħed inqas tfint minna biex inkunu tlieta. Grazzi tal-li sibtek, prosa, dan huwa għalikom mela. Grazzi Valentina, kif għatlek għandi ġi grazzi thethingshop.com u koll il-Jewel Box u għal Nate u Frank, Anna, Likel, grazzi l-James Caterers. Li ħajkollu għandkom fornitura l-ġimma sħiħa reps biex tifrizawhom u tuħduhom magħhom fuq ix-xogħol tajjeb. Jina, ħakkum magħkom dal-waqt, minn hawn nuftit ieħor fejn għandna ħafna iktar ġejjin ħana tuġi ħil xi ħadd speċjali insomma. Għandna l-logħba the box. Min jafek illum xi ħadd minnkom milli għandi hawnhekk mill-żewġ telespettaturi ġew ikompetu jien nexxilu xi jien nexxilha jieħu miegħu id-dar jew tieħu magħha d-dar il-pannelli solari grazzi l-ISD dan kollu waqt sibtek ibqgħu hemm.